Iktar ilmenti minħabba d-dewmien min-naħa tal-kumpanija Arms Limited biex toħroġ kontijiet ta' dawl u ilma. Kap ta' familja li tkellem ma' One News jgħidilna kif meta marant l-Arms biex jara għaliex ma kienx qed jirċievi kontijiet daw qalulu li l-kontijiet tiegħu kienu mblukkati minħabba l-smart meter. Għamil żmien inċempel bit-telefon dejjem jgħidu li għadu qed jinħadem. X'immod iċċekkja l-Arms personali għalli li l-konti tiegħek huma blokkati. Għalli għax l-loġġ mhux qed jinqara l-meter. Għalli għax pes li għandek l-smart meter, għalli maħniex naqrawh, għalli mhux qed jiġi meter reader. Minkejja li għaddi ġimgħa minn meta r-raġel marant l-Arms u talabhom biex jibatulu meter reader dan baqa' ma nbaġġ bil-konsegwenza li l-kont ta' dan ir-raġel qed jibqa' jakkumula. Għalli nista' nagħmellek appuntament għal meter reader, għalli wiċċempilek il-meter reader meta jkun jista' jiġi jaqra l-arloġġ, għalli biex niftħuhom. U issa ġie meter reader? Għadu ma ġiex, issa jimmort il-ġimgħa l-oħra diġà. Ġan niġi ma nistanna, għadu ma qasbis ċemplunna. Ma' One News ir-raġel esprima l-inkwit tiegħu li issa li ġej żmien il-miliet ser jirċievi kontoli. Għax din tkun bil-paga, ħatifhimni int. U żmien il-miliet mbagħad ibatlek kont xi kont kontur, int tħallsu mhux se jqgħod jgħidlek dan għax xi ħasra ma tistax. Huwa noqqas min-naħa tagħhom. Persuna oħra minn Għawdex li flimkien mal-familja tiegħu iridu jgħaddu bil-paga minima jirrakkonta kif irċieva kontoli ħafna wara li kien ilu 9 xhur jistenna. Inni ma nirċievi kont minn Jannar. Il-mara li ngħid isma' mur iċċekka xi daħħal spiċċa ħalli belew kont tajjeb hu. Ħaddi mila biex ħallsu jiena dan. Alla isma' tagħni kont ta' 752 euro. L-istess persuna jgħid kif meta offra li jibda jħallas il-kont kull xarejn, intqallilu li jekk jagħmel hekk hemm ħlas addizzjonali. Qeltlu ma nista' nibda niġi kull xahrejn nitlobkom il-kont ħalla ħallsu. Għalli la tiġiġ ta' għaltlu għala. Għalla xem ċarġ ta' 4 euros. Għaltlu u kol, għaltlu mu għala laħan iġi ntlop il-kont biex jħallas il-kont. Għalli nkun update ma' s-sistema u ma' żmien. Titħallas 4 euros oħra. Talli inti tmur titlop il-kont biex tħallas il-kont. Fil-Parlament il-ġimgħa li għaddiet il-Ministru George Policino qal li ma jafx b'każijiet ta' familji li jdumu xhur ma jirċievu kont tad-dawl u wara jkollhom iħallsuh kollu f'daqqa.